ġifri jisu ngħidu hemm lista li aħna rridu naraw apparti il-focusing aspetti oħrajn u fl-aspett ta' tfal irid ikun hemm mill-inqas 6 minn dawn is-sintomi tal-ADHD. Ġifri mhijiex biss qed insiba diffiċli biex nifoka allura għandi l-ADHD. Ħafna drabi bħala diagnosis sakemm mhijiex xi ħaġa vera severa, nippruvaw nistennew sal-età ta' 6 snin qabel nagħmlu diagnosis ta' l-ADHD. Għax, fit-tfal iż-żgħar meta tngħidu early years, ġifieri għandek kasal kinder 2, year 1, f'dawk l-etajiet, it-tfal ikunu għadhom jiżviluppaw għax din hija skill ukoll li inti tikkonċentra. Grazzi lil Nia's House of Beauty għas-servizzi ta' sbuħija u lil Quick Fix għall-apparat elettroniku. Illum kellimt ma' Bambinelli erġajna qegħdin ġewwa il-ħab tal-Willingness Team. Il-Willingness Team huma grupp ta' professjonisti li speċjalizzaw u joffru terapiji fuq family therapy, sex therapy u anke health psychology. Illum se nkunu qed nitkellmu ma' Dr. Meryl Muscat li hija Educational and Child Psychologist li tispeċjalizza l-qasam tagħha fuq tfal illi jridu jiġu identifikati għall-awtiżmu u għall-ADHD. Kif qed iżjed kmieni l magħna l-Dr. Meryl Muscat, nilqak miegħi grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina illi tkun hawnhekk fuq dan il-podcast u nitkellmu fuq suġġett illi nemmen li għandna bżonn iktar informazzjoni dwaru. Illum se nkunu qed nitkellmu fuq l-ADHD u l-ADD, dik umbrella ta' kundizzjonijiet fit-tfal li iktar ma jgħaddi żmien nemmen li tisiru iktar komuni. Mela inti educational u child psychologist tgħidilna naqra iktar x'involvi dan ix-xogħol interessanti, professjoni interessanti mill-verità. Mela, grazzi l-ewwel tal-istedina tiegħek Abigail u Petri tiegħi dawn it-tip ta' podcast u kif qatt inti naqsmu l-informazzjoni u jisu nies li jkunu qegħdin jaraw dawn il-medja jkunu jistgħu jifhmu ftit aħjar dwar kif qatt inti kundizzjonijiet bħal pereżempju l-ADHD li qed nisimgħu ħafna iżjed dwarha u jkollna kemm tfal u anke adulti li qed jiġu diagnosed dawn din il-kundizzjoni. Mela, ftit dwar ix-xogħol tiegħi, jiena naħdem kemm ma' tfal u anke ma' adulti u parti mix-xogħol tiegħi ovvjament jinvolvi ħafna affarijiet differenti, ma' parti minn huwa dak li nsejħu l-assessments. Fl-assessment li nagħmlu nifhmu ftit id-diffikultajiet x'ikunu tal-persuna li qed tippreżenta qudiemna, meta jkollna l-każ ta' tfal nġbdu l-informazzjoni wkoll kemm min-naħa tal-ġenituri u anke tal-għalliema ovvjament it-tfal ikunu qegħdin f'dawn il-kuntesti u jista' jkun li jkunu qed jippreżentaw bl-istess diffikultajiet bl-istess mod u jista' jkun li jkunu differenti. Pereżempju ġieli min-naħa tal-ġenituri jgħidulek, pereżempju l-iskola jgħiduli li jagħmel hekk imma d-dar ma jagħmilix jew bil-kontra. Allura għalhekk importanti li niġbru din l-informazzjoni. U minn hemmhekk inkunu nistgħu nifhmu aħjar jekk id-diffikultajiet humiex għax hemm xi kundizzjoni taħtom, jew jista' jkunu affarijiet oħrajn li minħabba fekk it-tfal qed iġibu ruhom b'ċertu mod jew hemm ċertu diffikultajiet. U dak huwa x-xogħol tal-assessment fejn imbagħad fl-aħħar tal-proċess, ġifieri din ukoll mhijiex xi ħaġa ta' darba. Hemm serje ta' sessions, forsi nkun nistgħu nispjegaw ftit iżjed il-qudiem ukoll, hemm x'jiġri eżattament waqt l-assessment. U minn hemmhekk imbagħad naraw it-tfal x'ikollhom bżonn. U hemmhekk fejn jiena nkun nista' nirreferi anke għal xi professjonisti oħrajn. U mbagħad jiena allura x-xogħol tiegħi huwa li nifhem eżattament id-diffikultajiet x'inhuma, għalfejn u issa kif ser nimxu il-qudiem. Ġifieri xi ħaġa interessanti li qed tissa wkoll illi inti ma jfissirx illi għax tifel jew tifla ħajmur għall-assessment ħajjiġi labeled żgur, aħna ħanifhmu minn fejn ġejja l-behavior. Ekku. Tajjeb. Għaliex forsi xi kultant forsi ġenituri jista' jgħid il-laħwa mela għandu xi ħaġa żgur. Ġifieri aħna ħanifhmu għalfejn il-behavior hija li Iva. Issa, l-ADHD għaw ħafna idejat tagħha u għaw min forsi jitħawat għax hemm l-ADD ukoll. X'inhija eżatt ADHD u x'inhi differenza bejn ADD u ADHD? Mela, ADHD l-ewwel hija abbrevjazzjoni sewwa li tfisser Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ma peress li naqra twila nużaw ADHD. Nużaw eżatt. Issa,
Fil-fatt sa ftit snin ilu konna nagħmlu differenza bejn ADHD u ADD. Illum teknikament ADD m'għadix tintuża. Alright. Mela, ħalli nispjega ftit jiġri. Aħna nużaw għandna letteralment qisu ktieb manual isejħulu u fih hemm lista ta' kundizzjonijiet differenti. U ADHD hija waħda minnhom li nsibu f'dan il-manual apposta li fih ikollna l-kriterji fejn aħna nagħmlu d-dijanjosi. Issa, dan every few years jerġgħu jaraw ftit il-kundizzjoni ċikunu għax ovvjament ġili jinbidlu, ġili jżidu, ġili jneħħu u fl-aħħar wieħed li konna qegħdin nużaw ADD neħħewa, però ngħidu li hemm 3 tipi ta' ADHD. Mela, waħda minnhom hija ADHD predominantly inattentive presentation, jiġifieri id-diffikultajiet prinċipali ikunu relatati mad-diffikultà li tiffoka. Alright. It-tieni tip huwa jekk hemm ADHD predominantly hyperactive and impulsive. Jiġifieri id-diffikultà prinċipali hija relatata ma' li dak li ikun hemm din l-overactive behavior u impulsività wkoll. Li forsi ħafna nies meta ngħidu ADHD dik tiġihom f'moħħhom. Tfal li huma hyper inkollu jiċċaqalqu, m'għandhomx kwiet. So dik tirrelata ma' din il-biċċa tal-hyperactivity. It-tielet waħda hija meta għandna combined presentation. Jiġifieri hemm diffikultajiet kemm tal-attenzjoni kif ukoll tal-hyperactivity. Jiġifieri dik li qabel konna nirreferu għalija bħala ADD, illum insejħula ADHD predominantly inattentive presentation. Okay. U din importanti li nifhmu għaliex kultant ikollok kemm ġenituri u anke fil-kuntest tal-iskola fejn tgħidilhom li t-tfal għandhom l-ADHD. Għajtulek le ma jistax ikun għax it-tifel tiegħi vera mhux hyper, anzi vera kwiet, imma nkunu qed nirreferu għal din il-biċċa tal-attenzjoni. So dik hija waħda mid-distinzjonijiet li nagħmlu. Issa, meta nkunu qed nitkellmu dwar ADHD, biex aħna nagħmlu id-dijanjosi, waħda mill-kriterji li nħarsu liha hija li d-diffikultajiet l-ewwel nett iridu jkunu preżenti u kostanti mill-inqas għal 6 xhur f'dawk is-6 xhur li inti ltqajt magħhom. Jiġifieri jekk pereżempju daw jgħidulek sena ilu ta' kien jiġrilu hekk, issa ilu ħafna pereżempju ma jkollu problema biex jiffoka, mela dik hija xi ħaġa differenti. F'dak iż-żmien kienet jiġri xi ħaġa li minħabba fek tifel jew tifla ma setgħux jiffukaw. Jiġifieri aħna nħarsu lejn l-aħħar 6 xhur, ħafna drabi jkunu hemm minn qabel ta' ġifieri, imma mill-inqas irid ikun hemm 6 xhur. Fejn l-aħħar 6 xhur ta' meta inti tkun qed tiltaqa' ma' dak li jkun. U barra minn hekk is-sintomi jridu jkunu preżenti minn qabel l-età ta' 12-il sena. Jiġifieri jekk jiġi xi ħadd pereżempju għandu 16 jew ġieli anke adulti, u jiġu għandek u speċi jgħidulek jisnid il-problema l-aktar li qed inħossa daw l-aħħar 5 snin. Alright. U dak li jkun għandu pereżempju 18-il sena jew għandu 30 sena, mela dik mhijiex ADHD. Alright. Il għaliex is-sintom jridu jkunu preżenti mit-tfulija. Alright. Għalfejn il għaliex Alright. bħala kondizzjoni aħna nsejħula neurodevelopmental disorder li tfisser tibda mit-tfulija u tibqa' throughout adulthood ukoll. Alright. Ġifieri adulti li ġew diagnosed issa għax ma kinux ġew diagnosed meta kienu żgħar, mhux għax qabdithom issa. Ekku. Alright. Ekku. Kien hawn inqas awareness to be fair meta ħanidu hekk naħseb 10 snin ilu, sa 10 snin kienu ħafna inqas. Jiġifieri għalhekk importanti li aħna nifhmu ftit aħjar minn meta jkun hemm dawn id-diffikultajiet. Kif għat inti tajjeb Abigail, net illum hemm ħafna iżjed awareness, ġifri jiena naħdem anke ma' adulti u nagħmel dat tip ta' assessments ma' adulti wkoll. U pereżempju inti importanti li trid tistaqsi ftit x'kienet jiġri fi żmien ta' tfulija. U forsi tgħidlhom pereżempju min-naħa tal-iskola qatt ma ġibdu l-attenzjoni forsi tal-ġenituri. Ħafna drabi jgħidulek jisu dak iż-żmien kien differenti, ġifieri llum il-ġurnata u iżjed professjonisti li qed jagħmlu dawn it-tip ta' xogħol, dawn it-tip ta' assessments ukoll, hemm ħafna iżjed awareness ukoll. Allura dak li jkun kemm jekk inti ġenitur, kemm jekk inti għalliem, kemm jekk inti adult, dak li jkun jista' jkun li jkollu din il-question mark qisu hemmx l-ADHD. Allura dawn it-tip ta' assessments u requests qed isiru iżjed komuni. Però din hija importanti
li biex nagħmlu diagnosis ta' ADHD dawk is-sintomi li jridu jkunu preżenti diġà mit-tfulija. Issa, xi ħaġa però importanti li ngħidu wkoll, il-kuntest jinbidel naqra minn meta tkun tfal għal meta tkun adult. Jiġifieri, it-tip ta' diffikultajiet li inti forsi kellek meta kont tifel jew tifla dek żgħir, bħala adult qatt ma jkunux l-istess. Għax li jiġri dak li jkun b'xi mod irrid isib strateġiji tiegħu biex ikun jista' jikkopja mad diffikultajiet. Biex nagħti eżempju prattiku. Mela jekk jiena meta kont iż-żmien tal-iskola illa għaliex ADHD mhijiex biss diffikultà li tiffoka, imma jkun hemm min, mhux kulħadd, ikollu diffikultà bl-organizzazzjoni. U pereżempju jgħidulek, meta kont imur l-iskola l-basket kollox imqalleb, karti ħirġin minn kull imkien mafġin, mhux iffajljati puliti, ninsa l-affarijiet l-iskola, immur id-dar biex nagħmel il-homework u nkun insejt il-kodba li kelli bżonn. U hemm dan l-element ta' diżorganizzazzjoni. Imma meta inti pereżempju tikber, tibda taħdem, dak l-element ta' diżorganizzazzjoni ħajkun problema fuq il-post tax-xogħol. Ara dak li jkun forsi jkun sab xi sistema biex jimmanagja xi ftit aħjar. Jew pereżempju jkun dera juża checklists, to-do lists, calendars. Allura forsi ma toħroġ daqshekk għax dak li jkun mhux għax fil-verità ma jsibx problema, imma jkun tgħallem kif ħajamel biex jaddatta. Eżatt. Allura fil-fatt tiġi li mbagħad jgħidulek imma meta kont tifel jew tifla kienet ħafna iżjed gravi l-problema. Għax imbagħad fl-adulthood dak li jkun isib ftit qisu l-metodi u l-istrateġiji tiegħu. Tibda titgħallem kif għandek torganizza plus il-pressure li tiġi forsi meta tkun żgħir idu għax dak tifel żgħir ħallih. Imma meta tikber ma tibqax xi ħaġa aċċettabbli. U ssib ukoll min jagħmellek l-affarijiet, jiġifieri jekk jiena pereżempju dejjem ninsa l-kodba warajja, forsi ħadd mill-ġenituri kien jagħmel timetable, jagħmel il-basket. Allura ma kontx ninsa ma xkont insib min jagħmilhom li. Meta mbagħad tikber u tkun iżjed indipendenti, ħajkunu iżjed fidejk ċertu affarijiet. Issa qed issemmi pereżempju semmejt ta' hyperactivity, nuqqas ta' attenzjoni, nuqqas ta' organizzazzjoni. Ma nafx tistax tgħidilna forsi x'inhuma dawk ħanejtek messax m'hemmx checklist għax kif qed inti jrid ikunu ilhom 6 xhur u hemm 3 tipi differenti view country li dan. Ma forsi dawk għax nixtieq ngħidilhom alarm symptoms, imma dawk is-sinjali, nsejħulhom sinjali li forsi ġenitur jibda jgħid ħanosserva lit-tifel u t-tifla. ħanara jekk ħanara pattern da 6 xhur. U nara jekk xi ħaġa li għandi inti iktar attenzjoni jew nfittex għajnuna. X'inhuma dawk is-sinjali li għandna nfittxu jew li għandna noqogħdu attenti għalihom bħala ġenituri u anke bħala liema jew carers as-such? Mela, ħanibdew bil-biċċa ta' l-attention. Sewwa ġifieri dik li semmejna fil-bidu ADHD inattentive presentation. Mela, waħda mill-main difficulties tkun dal-aspett biex jiffukaw. Jiġifieri pereżempju ħafna drabi diħa toħroġ meta jkunu qed jagħmlu xi xogħol akademiku, illa li taf inti ovvjament mhux daqshekk interessanti bħal meta pereżempju qed jilagħbu. Qed jilagħbu eżatt. Għalkemm tfal li jkollhom l-ADHD anke f'attivitajiet li jħobbu jagħmlu ġieli din tkun ta' problema. Pereżempju, ikunu qed jaraw film u jgħidulek għas għandhom paċenzja pereżempju. Jaraw sal-aħħar. Jaraw sal-aħħar pereżempju, jibdew jaraw il-film, u mbagħad jibdew jagħmlu xi ħaġa oħra, anke jekk il-film jinteressahom, jew jinqalbu rashom l-isfel saqajhom il-fuq, jiġifieri ma toħroġ biss f'affarijiet li qisu jdejquhom, imma kultant anke f'affarijiet li jkunu jinteressawhom. Però ħafna drabi ovvjament fil-homework li żjed li ħajjinnotawha. Allura pereżempju jibdew jagħmlu l-homework u l-ġenituri forsi ħalluhom weħidhom biex jagħmlu x-xogħol, jgħidulek jekk ma noqgħodx magħhom u nagħmlu dak li nsejħu prompting, jiġifieri ma nafx, John, kompli. Fiex wasalt? Bdejta? Spiċċajta? So jrid ikun hemm dal-element ta' prompting. Qisu weħidhom isibuha diffiċli biex jagħmlu dak ix-xogħol. Għax jiġu distracted. Forsi jibdew jilagħbu bl-affarijiet li jkun hemm qudiemhom, ma nafx il-pencil case, l-stationery items. Iqumu, ħamur sat-toilet, għandi l-ġuħ, għandi l-aċċ. Issa, xe naqra dawn it-tfal kollha jagħmluhom sewwa, ġifieri u għalhekk qisu importanti li nifhmu ftit aħjar illum meta hija d-diffikultà daqshekk kbira li nfittxu l-għajnuna jew
behavior li hija typical. Eżatt, għax xi kultant speċjalment fit-tfal iż-żgħar tkun daqsxejn Iva. il-cut-off point naħseb tkun iktar diffiċli spejn idu tifel ta' 3-4 snin. Li ovvjament normalment ikollhom attention span, correct me if I'm wrong, għax din mill-ftit riċerka li nagħmel 1 minute for every age. Allura ovvjament hija hekk ikollhom 3 li ovvjament għalina l-adulti mhijiex ħafna jekk aħna bdorin nifukaw għal xi kwarta. So din cut-off point fit-tfal iż-żgħar anke li jkunu bursts of energy li qisek ma tkunx taf imma din hija xi ħaġa tipika ta' tifel ta' dik l-età, jew hija xi ħaġa illi għandi inti iktar attenzjoni għax jista' jkun hemm problema. Mela, qed insemmu pereżempju l-aspett tal-focusing li hija waħda mid-diffikultajiet prinċipali tal-ADHD. Kif qatt inti rridu naraw il-kuntest u qisu l-età ta' tfal, jiġifieri ħafna drabi bħala diagnosis sakemm mhijiex xi ħaġa vera severa, nippruvaw nistennew sal-età ta' 6 snin qabel nagħmlu diagnosis ta' l-ADHD. Għax fit-tfal iż-żgħar meta tngħidu early years, jiġifieri għandek kasal kinder 2, year 1 f'dawk l-etajiet, it-tfal ikunu għadhom jiżviluppaw għax din hija skill ukoll li inti tikkonċentra. Jiġifieri jekk jien għandi tfal ta' 3 snin u l-ġenituri qed jinkwetaw x'mhux qed jiffukaw, dawn għadhom żgħar, għadhom qed jitgħallmu biex issa ħajkun hemm tfal li jisibuha eħfef. Pereżempju, qed jagħmlu story time fil-klassi u daw jirnexxilhom jisimgħu l-istorja kollha. Imma mbagħad ħajkun hemm min jibda jisma' l-istorja u forsi wara naqra jiddejja u jqumu jibda jdur jew jagħmel xi ħaġa oħra. Jiġifieri ta' dik l-età għalkemm importanti li nibdew ninnotaw jekk ikun hemm jisu forsi ċertu behaviors li huma ftit differenti minn dak li nistenna. Jisu monitor imma mhux ġiġa ħanaslu għal konklużjoni ta' dak iż-żmien. L-istess bħala semmejna element ieħor il-hyperactivity. It-tfal mhux kollha l-istess, hawn min kif tqiegħdu bil-Malti ngħidu joqgħod. Allura pereżempju jekk qedtu fuq siġġu joqgħod jilgħab u right. U għaw tfal li huma iżjed attivi, jridu jiċċaqalqu, jridu jilagħbu, jridu jiġru. Jiġifieri l-istess jekk għandi tfal ta' 3 snin mhix ħadd inkwetani. Issa, meta mbagħad allura ħanibdew inħarsu ftit lejn hemm dawn is-sinjali, ħafna drabi d-diffikultà tibda toħroġ meta tfal jagħmlu transition mill-kinder to għal year 1. Għax il-qabża hija kbira. Fil-year 1 it-tfal huma mistennijin li ħajamlu ħafna iżjed ħin bil-qiegħda, jibdew jikdbu. Allura l-ħin li dawn iridu joqogħdu bil-qiegħda jsiru jikkonċentrawha differenti mill-kinder. Fejn il-kinder għandek ħafna play-based bħala ħin li qattaw l-iskola. Allura ħajjilagħbu iżjed, għandhom iżjed ħin fejn jistgħu jilagħbu, jiġru wkoll. Għandhom iżjed ħin jirrilassaw bejn biċċa tal-akkadema u oħra jisom. Allura mbagħad hemmhekk fil-year 1 ċertu diffikultajiet jibdew joħorġu iżjed għax jibdew isibuha diffiċli biex dawk id-demands li jiġu ma' dik is-sena bħal li jridu jagħmlu iżjed ħin bil-qiegħda, jiffukaw iżjed, jibdew jikdbu wkoll, jaqraw, ġifieri id-demands jiżdiedu ħafna. Allura qisu nippruvaw nistennew ftit sa dik l-età qabel nagħmlu din id-diagnosis. Misak li tara fil-year 1 kif ħatkun il-behavior tat-tifel jew tat-tifla. Iva. Għax ovvjament tal-bidu immaġina li ħatkun. Kif qatt ġieli jkollna każijiet fejn id-diagnosis toħroġ pereżempju fil-kinder 1 jew kinder 2 għaliex id-diffikultajiet ikunu pjuttost kbar. Ikunu viżibbli ħafna. Jiġifieri meta aħna qed nitkellmu fuq ADHD għandna wkoll isu nsejħulu spectrum. Jiġifieri mhux kulħadd jaqa' taħt l-istess kappa. Hemm li nsejħu mild, moderate u severe. Jiġifieri mild fejn għandek ftit diffikultajiet. Moderate fejn inti d-diffikultajiet hemm iżjed minn dawk li hemm fil-mild u severe meta d-diffikultajiet huma kbar ħafna li tkun veru ovvja. Ġifieri pereżempju jiena jiġi xi ħadd hawnhekk, kollu jdur mal-kamra jaqla kull ħaġa li jsib, ma joqgħodx minuta bil-qiegħda, tipprova tagħmel task magħhom, jibdew tikka jqumu jiċċaqalqu trid il-ħin kollu isek tiġbidhom terġa' l-attenzjoni tagħhom biex ipoġġu, tgħidilhom ħin kollu biex jiffukaw. Allura, speċjalment xi ħadd li jkun ovvjament għandu l-esperjenza tarhom id-differenzi. Allura hemmhekk anke biex it-tfal ikollhom ċertu tip ta' support toħroġ id-diagnosis meta jkunu għadhom iżgħar. Però ħafna drabi nippruvaw li nistennew ftit qabel noħorġu dik id-diagnosis. U
l-element ta' hyperactivity l-istess kif semmejt inti ikun hawn tfal li huma iktar enerġetiċi, fiment hemm il-personalità. Kif qed inti jkun hawn minnu kwiet, ikun hawn minnu iktar fuq tiegħu, ikun hawn minnu avventurus u jitla' ma' kullimkien. Li hija dik ħanejdu hekk il-line ta' hyperactivity illi ħanejdu hekk mhux ħanejdlek mhijiex normali, ma forsi hija questionable ta' età ta' 3 to 4 pereżempju, tal-early years. Ngħidu, alright, di l-hyperactivity hija mistennija minn tfal ta' dik l-età, imma din it-tip ta' hyperactivity hija ftit inkwetanti ħanejdu hekk. Ara, meta tfal jibdew jikbru, jibdew jifmu x'inhu qisu aċċettabbli bħala behavior u x'mhuwiex. Jiġifieri, jekk jiena qiegħda fil-klassi u f'dak il-ħin u mistenni li pereżempju nikteb xi ħaġa jew xi task li tkun tagħhom l-għalliema. Anke jekk forsi għandhom aptit imorru jduru, jifmu li qisu hemm dik ir-regola, allura ikunu jistgħu mela lestejt it-task u dak huwa mistenni minni li ħankun bil-qiegħda. U forsi fil-bidu bdejt inqum u l-għalliema dejjem tikkoreġini u tgħidli bħalissa huwa l-ħin li ħanamlu x-xogħol, allura trid tkun bil-qiegħda. U eventwalment it-tfal li jitgħallmu hekk huwa mistenni minnhom, allura jobdu dak li jkunu qegħdin jgħidulhom l-għalliema. Però min ikollu l-ADHD tkun ħafna iżjed diffiċli li qisu jirregola lilu nnifsu u jikkontrolla qisu il-behavior tiegħu. Allura, u fil-fatt id-dinġi li jgħidulek kemm it-tfal meta jikbru ftit, u anke l-ġenituri, idlek jien mhux għax ma rridx nobdi, imma jiswem xi ħaġa ġo fija li ma jirnexxilix jew li tagħmel li diffiċli biex jiena nkun nista' jisni taf nobdi, pereżempju jekk it-teacher qalt li biex impoġġi, għajhom tkun diffiċli li jagħmlu dak il-ħin bil-qiegħda, jiġifieri din mhux għax naħseb din hija importanti li nsemmu. Ħafna drabi meta jkollna tfal bl-ADHD, kemm il-ġenituri u kemm l-għalliema, jisom uħossu li tfal kważi qed jisfidawhom. Eżatt. Jiġifieri jien għatlek tagħmilix u jagħmluha xorta. Eżatt. U din kemm il-darba ħanajdilek, iwa kuljum irrid ngħidlek, allura jħossu li qisu tfal ma jkunux qegħdin jobdu apposta qisu biex jisfidawhom. Biex jisfidawhom. Issa hemm kategorija partikolari li ċertu tfal apparti l-ADHD ikollhom ċertu oppositional behavior, jiġifieri jkun hemm dal-element li tgħidilhom le tagħmilix u jagħmluha xorta, però mhijiex daqshekk komuni, sewwa ġifieri din l-oppositional behavior, ġifieri hemm kundizzjoni partikolari wkoll li nsejħula oppositional defiant disorder. Xi naqra taf inti tfal kollha jagħmluha din tgħidilhom tagħmilix u jagħmluha xorta. Jittestjaw il-boundaries, il-limits. Però fil-każ tal-ADHD, ġifieri meta pereżempju dawn tgħidilhom li trid tlesti it-task bil-qiegħda u qabel tlesti tqumx, għalihom diffiċli qisu ġilli nużaw din l-analoġija wkoll, qisu hemm din il-molla ġew fihom li taf inti molla istamel taqbes qisu fuq l-isfel li tkun diffiċli li ġast tibqa' ma tiċċaqlax. U dan ikun l-istess għalihom. Però mbagħad allura x'jiġri x'nagħmlu? Jekk it-tfal pereżempju ngħidulhom, alright, fil-verità, jekk inti tagħmel whatever għandek żewġ pages mezz, tagħmilhom bil-wieqfa jew bil-qiegħda. Ħa tagħmel daqshekk differenza, qisu dak il-ħin. X'inhu mistenni minnek li inti tagħmel ix-xogħol. Xogħol, eżatt. Allura biex forsi pereżempju ma ntelfux lill-kumplament ta' tfal, forsi jkunu ftit iżjed fil-ġemp jew forsi ftit fuq wara, u jagħmlu x-xogħol tagħhom bil-wieqfa. Għax huma hemmhekk id-diffikultà tkun li jien nagħmel pereżempju nofsija sieħa bil-qiegħda. Imma jekk għamilta bil-wieqfa, alright, ma kellix diffikultà, jiġri hawnhekk importanti mbagħad li jkollna kooperazzjoni kemm tal-ġenituri u kemm tal-għalliema li nifhmu li ma' ċertu tfal ħajkollna nagħmlu l-affarijiet ftit differenti. Illa li mbagħad hemmhekk fejn huma jibdew isibuha diffiċli qisu to fit in the system. Eżatt, biex integraw. Jiġifieri qisu għandna sistema waħda u kulħadd irid jidħol ġo fiha. Hemm konġejja fil-fatt, jista' jkun li forsi is-sistema
irridu niftħu naqra iktar li it's okay li qed taħdem bil-wifqa, pereżempju. L-importanti li qed tagħmel ix-xogħol at the end of the day, bħallhom il-ġurnata forsi llum hawn il-flessibilità tat-teleworking, ma nafx tagħmilx sens li ħanejt. Imma pereżempju jekk inti taħdem mid-dar jew taħdem mill-uffiċċju, l-aqwa li jekk at the end of the week kellek dak it-task għamiltu. Biex għax ma nafx jekk hijiex każ illi ovvjament naħseb illi kulħadd jaf illi l-ADD u l-ADHD iktar jisna meta jgħaddi żmien iktar qed naraw illi qed tiżdied, imma hija każ li qed tiżdied għax hawn iktar awareness forsi is-soċjetà ħallejnija forsi ftit riġida mal-iżviluppi li saru fit-teknoloġija, hija każ illi il-teknoloġija avvazzat ruħha u forsi sirna nistennew inqas. Ta' fint illum il-ġurnata jekk qabel kienu jaħsu ħwejjeġ bl-idejn u batta sarhom u hekk illum f'nofsija maċin taħsillek il-ħwejjeġ sew aħna mdorrijin jisu nistennew inqas. Ara, meta nitkellmu dwar l-ADHD l-ewwel nett illum issa sirna nisimgħu iżjed kif semmejna ftit qabel għaliex hemm iżjed awareness, illum anke fuq social media, ġifieri jitlawlek ħafna pereżempju videos, jisu inti għandek hekk daw checklist. U xi naqra nidħlu kollha fihom, ġifirina wkoll kultant ikolli diffikultà biex nifoka pereżempju, niġi distracted, però ma jfissirx li għax inti għandek minnhom awtomatikament mela għandek il-kundizzjoni ta' l-ADHD u għalhekk ovvjament importanti li ma jsirux dawk li nsejħu self-diagnosis fejn dak li jkun ifittex fuq l-internet u jgħid jiena għandi hekk. Imma dan irid isir xogħol minn professjonisti. Żgur għax mhijiex xi ħaġa ta' one time li tgħid. Ekku. Għax anka kif semmejna jkun hemm ħafna qisu overlaps bejn dak li jista' jidher li huwa ADHD imma fikun xi ħaġa oħra. Issa, fuq l-aspett tat-teknoloġija, ovvjament hemm l-impatt, ġifieri llum nafu li t-tfal qed jagħmlu ħafna iżjed anka ħin quddiem screens, però jekk inti tqatta' l-ħin mit-tfal ġifieri fejn qed jużaw ċertu teknoloġija, isu r-riċerkaturi li dik mhux ħatqabdek li jkollok l-ADHD. All right. Imma is-sintomi jistgħu jkunu simili. Jiġifieri it-tfal ikunu jistgħu jidhru li qed isibuha diffiċli biex jiffukaw għal ħin twil, li jiġu distracted. Allura inti awtomatikament tgħid mela ADHD naħseb allura x'mhux qed jiffoka. Imma l-ADHD hija iżjed minn hekk. Jiġifieri kif għadd hemm ħafna kriterji differenti li rridu nħarsu lejhom, rridu nifhmu l-kuntest sew, rridu naraw mhijiex biss li tiffoka, ġifieri hemm isu ngħidu hemm lista. Li aħna rridu naraw apparti l-focusing aspetti oħrajn u fl-aspett tat-tfal irid ikun hemm mill-inqas 6 minn dawn is-sintomi tal-ADHD. Ġifieri mhijiex biss qed insiba diffiċli biex niffoka allura għandi l-ADHD. All right, ġifieri mhix just tgħidilna ftit fuq daw is-sitt sinjali fil-każ. U hemm iżjed, ġifieri mill-inqas. Mill-inqas all right, fimtek, ġifieri hemm lista u ġiet ikollok minn tal-inqas 6. Iva. Fil-każ tat-tfal, adolescenti u adulti rrid ikun hemm mill-inqas 5 minnhom dawn. All right. Issa, x'inhuma? Mela, hemm dal-element li inti ssiba diffiċli biex tiffoka għal ħin twil. Issa, mbagħad hemm min ikollu bil-kontra dak li nsejħu fil-ADHD nsibuha komuni hyperfocusing. Jiġifieri meta mbagħad ikun xi ħaġa li vera tinteressahom, u mbagħad jistgħu jagħmlu anke sigħat u jisu jibblukkaw dak kollu li hemm madwarhom. Illa għaliex meta tkun xi ħaġa li mbagħad tinteresshom, dik qishom jidħlu fiha, jkunu fid-dinja tagħhom u hemmhekk jiffukaw. Però mbagħad affarijiet oħrajn li ħafna drabi iżjed ħajkun hemm affarijiet qisu li forsi ma interessawx daqshekk jew jimmotivaw daqshekk. Allura hemmhekk ħad tkun diffiċli jiffukaw għal ħin twil. Jiġu distracted bl-ambjent dak li qed jiġri madwarhom, jisimgħu ħoss, iridu jiċċekkjaw. Ħeġi li ġenituri jgħidulek anke jekk jara tubbiena ma doffu wkoll it-telfu. Jiġifieri jkun hemm dal-element li jiġu distracted dak li qed jisimgħu, dak li hemm madwarhom, affarijiet qudiemhom qisu jtelfuhom ukoll, so hemm dal-element ta' distraction. Hemm element ta' l-organizzazzjoni, ġifri kif għad qabel hemm min isiba diffiċli ħafna biex ikun organizzat. Hemm element li pereżempju ma jkunux jafu l-affarijiet fejn qegħduhom, jew tilfuhom, kull meta jmorru xi attività jridu jinsew xi ħaġa warahom, il-botti, il-ġakketta, l-iskola dejjem jitilfu l-stationery items, jinsew il-kodba mill-iskola ma jaħduhomx id-dar.
ġilli pereżempju kollok min jgħidlek għamiltu l-homework, imma xorta nsejt nieħdu mbagħad it-teacher pereżempju rrabjat miegħi, ġifieri hemm dal-element ukoll ta' jinsew, jitilfu, ċertu element ta' forgetfulness ukoll, kollhom xi ħaġa f'moħħhom li pereżempju li jridu jagħmlu u jinsewa, fil-fatti għalhekk imbagħad ħafna adulti jispiċċaw pereżempju jridu jikbu kollox, illa għaliex inkella jinsew. Element ta' following instructions tkun diffiċli għalihom, ġifieri pereżempju setta instructions u inti tgħidhom pereżempju mela Mark, mur fil-kamra tas-sodda, iftaħ l-ewwel kexxun, għandha qalzit vjola u ġibuli. Immorru fil-kamra tas-sodda kif jaslu. Qas nafx qaltli, x'ritma, x'ekli. Ġifieri għax ikun hemm din tinvolvi dik li nsejħu l-working memory li meta jridu jiftakru dik ċank ta' informazzjoni tkun too much għalihom, imma jekk jagħmluha pass pass, mela Mark, mur fil-kamra tas-sodda. Alright, mur fil-kamra tas-sodda. Iftaħ l-ewwel kexxun, jiftaħ il-kexxun. Ġifieri huma mhux għax mhux kapaċi li jiffollowjaw l-instructions, imma minħabba li jkun hemm chunk ta' informazzjoni. So they get overwhelmed. Iva, allura tkun diffiċli għalihom. So l-instructions pereżempju anke adulti jgħidulek rridu jkunu miktubin, pereżempju fil-kuntest ta' xogħol, jekk il-manager tagħhom xi xogħol, jibgħatilhom pereżempju email għax kapaċi jagħmluh, imma jekk tajthom li verbalment ma jiftakruhomx. Pereżempju fil-kuntest tal-klassi, fejn l-allima pereżempju qed tagħti instructions il-klassi kollha u dawn jisom jintilfu. Allura ma jagħmlux dak li qaltilhom it-teacher, oħroġ il-ktib tal-mezz u iftaħ page 37. Okay. Ngħid ħares lejn kulħadd u tillef xi biċċa u ma jagħmlux idea x'irid jagħmel. Allura t-teacher tgħidlu iwa kuljum pereżempju rrid ngħidlek nerġa' nirrepetilek ma nafx kemm il-darba moħħok hawn. Imma dat tifel, jew tifla, jista' jkun li jkunu tilfu xi biċċ ta' informazzjoni għax ġew distracted, they zoned out. Allura pereżempju l-instructions iridu jkunu moddin lilhom mod dirett. Iktar diretti. Ġifieri it-teacher tkun qalet lill-klassi jew pereżempju tikteb fuq il-board. Allura jekk dak it-tifel intilef. Seta' jaqraħħa. Allura mbagħad jaf x'irid jagħmel. ċertu xogħol pereżempju jagħmlu ċertu xogħol b'ħafna careless mistakes. Mhux għax ix-xogħol ma jafuhx, imma pereżempju l-istess jew ġew distracted jew ħaffu biex jagħmluh. U mbagħad meta jerġgħu mmorru lura isibu li l-aħwara daw sajt nevitom daw l-iżbalji kieku ffukajt iżjed. So daw ma kollha parti minn ta' l-attention difficulties. Il-biċċa l-oħra tal-hyperactivity u impulsivity għandna element ta' fidgeting. Ġifieri daw pereżempju fil-klassi jgħidulek il-ħin kollu jridu jilagħbu b'xi ħaġa. Anka bidejhom jekk m'hemm xejn qudiemhom b'xi ħaġa jridu jilagħbu. B'żubajhom jew jagħtu pereżempju b'saqajhom oġġetti li hemm qudiemhom. U tarhom pereżempju jien naf naqbad bajro untija, jew jien naf l-akstuwa u noqgħod pereżempju. Tiġbed fihom. Jew doodling jisu meta jqogħdu jħażżu pereżempju penġu. Issa, xi ħaġa l-importanti li nkunu nafu hawnhekk li inti taħseb li għax ikunu qed jużaw dawn l-affarijiet qed itelfuhom. Imma ħafna jsibu li jekk ma jkunu qed jagħmlu xejn, hemmhekk jiġu distracted. Mentri, waqt li jekk huma jkunu qegħdin jilagħbu b'xi ħaġa u tiżommu xi ħaġa f'idejhom, dik tgħinhom biex ishom huma jdejhom okkupati u jkunu qed jisimgħu. Allura pereżempju ġilli jkollok hemm għalliema li jgħidulek inkun minn għalija li mhux qed jifhem ta' pereżempju għax ikun qed ipenġi jew ikun qed jilgħab xi ħaġa, imma mbagħad insaqsih domanda u jkun jafa r-risposta. Allura hemmhekk ifisser li jkun qiegħed attent u qiegħed jisma'. Imma l-moment li tgħidilhom tagħmel xejn trid toqgħod hekk tisma' moħħhom jitlaq. Ġifier dan huwa l-element ta' fidgeting. Hemm l-element ovvjament din tal-overactive behavior kif dejna nsemmu li m'għandhomx paċenzja jqogħdu bil-qiegħda li nkollu jridu jiċċaqalqu jew huma minn posthom iduru fil-klassi pereżempju. So hemm dal-element ta' overactive behavior. Hemm element ukoll ta' ċertu impulsività, jiġihom ħsieb ġo moħħhom u rridu jagħmluh qisu ma jiżnux il-konsegwenzi x'jistgħu jkunu. So hemm dal-element ta' impulsività. Hemm element ta' pereżempju waqt konverzazzjonijiet jinterromp ħafna l-ħaddieħor, ma jħalluhomx jispiċċaw, qisu jaqbżu fuqhom, ikunu ffokati ħafna x'iridu jgħidu huma. Qisu jibblokkaw qas jisimgħu dak li qed tgħid il-persuna l-oħra,
Għax tant jew jibżaw li jinsew x'iridu jgħidu. Il-laħwa tkun ġejja minn hemm żgur. Allura jissu jkunu impatient u jaqbdu jgħidu il-biċċa tagħhom u ma jkollhomx idea pereżempju minn tixatt. All right. U din tkun xi ħaġa li jsibuha diffiċli biex jikkontrollaw. Fil-fatti meta jikbru mbagħad bħala adulti jgħidulek nifhem li hija problema, ra nipprova nikkontrollaha daqsxejn iżjed. Però jkun hemm da l-element ta' waqt konverzazzjonijiet taf tkun diffiċli ma jkunux jafu pereżempju jew inti tgħidli xi ħaġa, naqbad kelma milli qed u moħħi jitlaq jibda jaħseb f'xi ħaġa oħra u nitlef dak kollu li tkun qed li inti. Allura ma nkunx naf x'qed li. Right. Issa mbagħad meta jibdew jikbru jibdew jindunaw daqsxejn biha di, allura jew jippruvaw pereżempju jgħidulek hu paċenzja jerġa' jgħidu naqra l-aħħar biċċa x'ma fimtekx sew. Imma fil-verità xikun jisu forsi tilfu dak li jinti għat. So din hija parti minna wkoll biex jistennew tkun diffiċli ħafna. Issa once again, din hija xi ħaġa li ngħidilhom jiena lill-klijenti. Ħadd ma jopjaċir jistenna. La ġokju, la ġo traffic, jiġifieri xi naqra kulħadd ma jopjaċir jistenna. Imma meta jkun hemm ADHD tkun diffiċli ħafna li jaf pereżempju dak li jkun mar, jara kju għandu bżonn jinqeda. Vera jkun impatient, taf jaqbatu jitlaq ukoll, pereżempju għax vera jsibuha problema biex jistennew, ġifieri dik isa hija parti minnha ukoll. So dawn huma ftit l-elementi relatati jiżjed mal-biċċa tal-hyperactivity u impulsivity. Mbagħad jista' jkollok mix ta' tnejn Ekku. li tiġi tielet waħda x'hekk. Iva, li dawn meta jkollok il-combined presentation ikollok kemm il-biċċa tal-inattention u kemm il-biċċa tal-hyperactivity u impulsivity. Issa, biex aħna nagħmlu d-dijanjosi ta' l-ADHD, irrid ikun hemm kif għad fil-każ ta' tfal, ġifri għandna jisu din il-lista tagħna li aħna nimxu magħha, l-linji gwida, u jrid ikun hemm mill-inqas 6 minn dawn ġo kull kategorija biex issir id-diagnosis tal-ADHD. Ġifiri, ġili jkollna każijiet fejn dak li jkun ikollu ftit minnhom imma ma jkunx hemm biżejjed biex id-diagnosis tal-ADHD issir xorta. Okay. Jiġifieri pereżempju ġieli jkolli tfal jiena li pereżempju jkollhom il-biċċa tal-inattention u dik isu jikkwalifikaw għaliha. Il-biċċa tal-hyperactivity pereżempju jkollhom 2 minnhom. Okay. Jiġifieri għalkemm hemm xi ftit il-biċċa tal-hyperactivity ma nkunux nistgħu ngħidu li hemm dik il-biċċa tad-diagnosis. Okay. So, għawek ma nax forsi jek triċ nidħol ftit iżjed fl-assessment. Fl-assessment, iva, di kont ħansaqsik, kif isir l-assessment? Mela, meta nitkellmu dwar il-kas ta' tfal, l-ewwel session li nagħmlu tkun mal-ġenituri biex nifhmu ftit iżjed il-kuntest. U x'ikun qed jiġri, x'inhu huma d-diffikultajiet, u nieħdu dik li nsejħu l-history. Jiġifieri jistaqsi domandi għax jista' jkun hemm affarijiet bħal pereżempju jekk kien hemm diffikultajiet waqt il-pregnancy, waqt it-twelid, jekk it-tfal twildu prematurely, jekk kien hemm low birth weight, dawn kollha jistgħu jkunu riski mhux bil-fors. Riski li waslu li tfal kollhom l-ADHD. Għax ikun qed jaffettwa l-iżvilupp tal-moħħ. Ġifieri meta jkollna tfal li jitwildu prematurely, pereżempju, prematurely ġifieri qabel iż-żmien, ġifieri full term aħna tipikament ngħidu 40 weeks. Qabel il-37 weeks. Iżjed qabel ukoll, ġifieri minn 36 il qudiem bħala żvilupp meta tfal jitwildu, tipikament it's still okay in that range, imma meta jitwildu ħafna iżjed qabel u mbagħad jista' jkun mhux bil-fors ħalli ma narawx ma jkun hemm iktar riskju. Ekku, jew pereżempju meta jitwildu bħala birth weight ikun baxx, meta ngħidu baxx normalment ikun under 2 kilos. Jista' jkun li jkollhom pereżempju xi diffikultajiet biex jiffukaw. Nerġa' ngħid mhux kulħadd, ġifieri naf min twieled prematurely m'għandux dat tip ta' diffikultajiet, imma dawn ikunu dawk li nsejħu risk factors. So dawn huma affarijiet li nitlu fihom jekk kienx hemm problemi speċifiċi waqt il-pregnancy li se taffettwa l-iżvilupp tat-tarbija ġol-ġuf tal-om, għax din tista' tkun informazzjoni importanti. U fem il-history tagħmel effett, pereżempju forsi wieħed mill-ġenituri? Iva. Fil-fatti aħna nsibu li hemm l-element ġenetiku, jiġifieri jekk xi ħadd speċjalment mill-ġenituri għandu l-ADHD, it-tfal ikollhom iżjed ikunu at risk, mhux bil-fors ħajkollhom. Bħal kollox fil-verità fejn tidħol il-ġenetika. Fil-fatti ħafna drabi li jiġri
inkun qed nitkellem mal-ġenituri pereżempju dwar it-tfal. U xaħat mill-ġenituri bda jgħidlek, ifhem jiena li hija normali għax anke jiena nagħmilha, u tibda tinduna li l-affarijiet li għandhom it-tfal xaħat mill-ġenituri għandu wkoll. U kif semmejna qabel fi żmien jisu taf kif tal-forsi ġenerazzjoni tagħna jew ta' qabel ukoll ma kinux isiru dat tip ta' assessments, u mbagħad fil-fatti xaħat mill-ġenituri ġieli mbagħad jgħidlek forsi għandu wkoll mela jiena u ma qatt ma kont naf. Fil-fatt naf mhux ħażin li adulti ġew diagnosed waqt illi kienu qed jagħmlu l-assessment ta' tfal. Għax li jiġri jibdew jaraw ħafna similaritajiet ma dak li jkunu qed jesperjenzaw it-tfal jgħidulek jien l-iskola hekk kont ta' wkoll anke jien ta' kelli dawk it-tip ta' problemi. Jiġifieri qisu dik hija sitwazzjoni li tiġri wkoll. Mela dan niġbru l-infor u dik fil-fatt hija waħda mid-domandi li nsaqsu jekk hemm xi ħadd fil-familja mhux bil-forsi il-ġenituri jista' jkunu tfal oħrajn li għandhom xi aħwa tal-ġenituri u nieħdu dan il-family history wkoll. So dik l-informazzjoni tinġabar f'din is-session. Nikkomunikaw ukoll mal-iskejjel biex niġbru informazzjoni u nifmu x'qed jiġri fil-kuntest tal-iskola. Ġieli meta jkun hemm bżonn immorru anke ġol l-iskola nagħmlu osservazzjoni ta' tfal fil-klassi, imbagħad ikollna sessions ma' tfal fejn jkun hemm setta eżerċizzji li nagħmlu biex nifmu ftit aħjar dwar dak li jkun qiegħed jiġri b'mod li nsejħu on a cognitive level, jiġifieri l-moħħ kif jipproċessa ċertu informazzjoni, kollna test apposta fuq l-attention, jiġifieri jkun hemm setta informazzjoni li niġbru u mbagħad minn hemmhekk nanalizzaw l-informazzjoni kollha li nkunu ġbarna, naqduha flimkien u naraw huwiex il-każ li hemm id-diagnosis jew le. Issa, xi ħaġa oħra li rrid insemmi huwa li biex ikun il-każ tal-ADHD mill-inqas id-diffikultajiet jew il-problemi li hemm iridu jkunu mill-inqas f'żewġ settings differenti. Li ħafna drabi fil-każ ta' tfal ħajkun id-dar u l-iskola. Għax jekk id-diffikultajiet qed jinnutawhom biss, pereżempju l-iskola, jew id-dar, mela qed jiġri xi ħaġa ġo dak l-ambjent. Li minħabba fek qed joħorġu dawn id-diffikultajiet. Mela jekk pereżempju jkollok min l-iskola pereżempju jgħidulek qatt ma nnotajna tali hemm dat tip ta' diffikultajiet aħna, mela allura għalfejn l-iskola dat tifel pereżempju qed jiffoka u d-dar le. X'hemm forsi fl-ambjent tad-dar li qed ikun ta' distraction. Jiġifieri importanti li nifhmu x'ikun qed jiġri holistically, għalhekk niġbru l-informazzjoni kemm min-naħa tal-ġenituri u kemm min-naħa tal-iskola. Għalfejn, pereżempju, ġieli kollok tfal pereżempju kif semmejna qabel fis-sistema isibuha diffiċli li qisu they fit into that system. Ikollna tfal speċjalment meta jibdew jikbru jkunu adolescenti mbagħad li pereżempju l-iskola ma tinteressahomx. Jiġifieri li jridu jagħmlu l-eżerċizzjat bil-qiegħda jisimgħu li forsi fuq suġġetti li laqas jinteressahom. Imbagħad pereżempju jkunu ġo kuntest differenti u da diffikultajiet mhux qegħdin hemm assolutament. Allura qisu x'qed jiġri. Għaliex jekk inti għandek l-ADHD qiegħda kullimkien. Però tajjeb li ngħidu wkoll li qaf ikun hemm kuntesti li jagħmlu ilek eħfef li inti tiffunzjona b'mod aħjar. F'liema sens. Mela jekk jiena kif qatt qabel forsi ma jinteressanix mill-iskola u għandi l-ADHD, imma mbagħad pereżempju jekk jien qed nagħmel xi ħaġa hands-on, hemmhekk ħan jirnexxieli nifoka iżjed għax mhux qiegħed ġast bil-qiegħda nisma', imma peress li qed nuża jdejja, nista' niċċaqla, allura pereżempju jien naf illum fis-sekondarja hemm ċertu suġġetti li huma ħafna iżjed hands-on. Jien naf pereżempju ċertu suġġetti vokazzjonali fejn daw pereżempju jkunu ġew workshop. Allura jekk jien qiegħda ġew workshop nista' noqgħod bil-wieqfa, nista' niċċaqla, qed nagħmel xi ħaġa, mhux ġast bil-qiegħda nisma' l-ispjegazzjoni. Hemmhekk għalija ħatkun eħfef li niffunzjona u li nikkonċentra iżjed, allura f'dak it-tip ta' kuntest forsi ma joħroġ daqshekk dik id-diffikultà. Jiġifieri għalhekk qed nitkellmu dwar importanti nifhmu x'qed jiġri f'ambjenti differenti. U nkunu nistgħu hekk nifhmu ftit aħjar jisu x'ikun qed jiġri u għalfejn problema qed toħroġ f'kuntest u mhux f'ieħor.
U hemm xi affarijiet bħal ngħidu waħda pereżempju waħda minnhom tkun l-ansjetà jew forsi xi sitwazzjonijiet jew xi bżonnijiet bażiċi li mhux qed jiġu milħuqa li jista' jkun iġiegħlu tfal jaġixxu bħal tfal li jkunu diagnosed bl-ADHD. Mela, din hija importanti ħafna qed issemmi u għalhekk iridu nieħdu informazzjoni dettaljata f'din l-ewwel sezzjoni li nagħmlu mal-ġenituri. Il-għaliex, hemm sitwazzjonijiet oħrajn li iva jista' jkun li jkunu jidhru li qishom sintomi tal-ADHD imma ma jkunux. Mela, meta hemm kundizzjonijiet oħrajn ta' saħħa mentali, pereżempju, ansjetà, depression, mbagħad hemm kundizzjonijiet oħrajn ta' saħħa mentali li normalment fit-tfal iż-żgħar ma joħorġux imma mbagħad minn adolescenza l qudiem ikunu iżjed at risk li jiżviluppaw ċertu kundizzjonijiet oħrajn ta' saħħa mentali. Li dawn pereżempju, ħaniħu l-eżempju ta' depression. Fid-depression, waħda minn diffikultajiet hija li inti siba diffiċli biex tikkonċentra. Allura inti tajt għandi problema biex nifoka. Mela allura forsi għandi l-ADHD. Imma fil-verità, vera tissiba diffiċli biex tiffoka, imma il-problema mhux ġejja mill-ADHD, ġejja mid-depression. Imma ġejja minħabba li hemm id-depression. Meta jkunu ikbar, mhux meta jkunu tfal, imma pereżempju hemm kuntesti oħrajn fejn jekk il-persuna tkun tixrob pereżempju alkohol eċċessiv, droga, including anka tpib ta' marijuana. Għalfejn daw jaħdmu direttament fuq il-moħħ. Ġifieri l-ADHD hija kondizzjoni li nsibuha fil-moħħ. Allora din ħadd affettwa għana nsejħulhom cognitive skills, bħal pereżempju li tiffoka, li tista' tippjana, li tista' torganizza bil-qudiem. Dawn huma skills li jisu nsibuhom relatati mal-moħħ. Li meta hemm pereżempju alkohol, droga, daw ikunu direttament qegħdin jaffettwaw il-moħħ. Allura rridu nifhmu jekk xi ħadd pereżempju jgħidlek nixrob ħafna alkohol eċċessiv jew nuża droga, daw ħajaffettwaw sewwa li pereżempju tikkonċentra. Allura importanti li nifhmu hemm x'dat tip ta' problemi kif għad normalment dawn iżjed fl-adulti. Fl-adulti eżatt, jew adolescenti as in going to adulthood. Tama li ma jkunx hemm mhux problemi bħal dawn fit-tfulija u anke fl-adolescenza. Imbagħad hemm elementi ieħor importanti li nħarsu lejh li huwa dak li nsejħu aħna trauma. Trauma huma dawn l-esperjenzi li nies jgħaddu minnhom, sfortunatament it-tfal ukoll, li dawn ukoll nafu li jbidlu l-istruttura tal-moħħ. Inti minn barra ovvjament mhux qed tkun tidher, imma meta jsiru ċertu scans bħal pereżempju MRI scans, naraw ġifieri bir-riċerka li hemm ċertu areas tal-moħħ li meta jkun hemm traumas ikunu differenti. Issa x'inhuma traumas li tfal jistgħu jgħaddu minnhom, għandna sitwazzjonijiet forsi li huma daqsxejn iżjed estremi bħal meta hemm xi abbuż, vjolenza domestika fit-tfal, però jista' jkun hemm ħafna sitwazzjonijiet oħrajn li dawn il-preżentazzjoni tkun qisha tal-ADHD. Pereżempju, tfal li jkunu għaddew minn traumas, ikun hemm dal-element li qishom dejjem on alert. F'liema sens għax jekk jiena pereżempju d-dar ħanieħu l-eżempju ta' vjolenza domestika fejn qisu dejjem hemm din il-biża' ta' x'ħaj jiġri, forsi rajt li xaħat mill-ġenituri li ovvjament ikun għaddej minna, jew forsi fuqna wkoll l-tfal li hemm swat pereżempju. Allura hemmhekk dak li jkun il-ħin kollu qisu vigilant u on edge, on alert. Li din tista' tidher li qisha pereżempju hyperactivity li dak li jkun qisu l-ħin kollu jiċċaqla. Fil-verità ġejja mill-environment mhux ħaġa ġejja minħabba it-trauma. Allura importanti li nifhmu jekk hemmx dan il-kuntest ukoll. Ġifier dawn huma sitwazzjonijiet li jista' iwasslu li qisu hemm l-ADHD imma fil-verità ma jkunx. Allura din hija informazzjoni kollha li rridu nidħlu fiha. Back it's not a one time, I mean, tittara over kif tispjega 6 months għax istra u faċli li ngħidu okay mela tub mela daku imma stra għax min jaf kemm jistgħu jiġu misdiagnosed. Ekku, u għalhekk importanti li mhux ġast naqbdu checklists anke li nsibu fuq l-internet għax faċli inti tgħid ara din għandi, hija anke din nagħmilha, imma hemm dan kollu li aħna rridu nanalizzaw. Għax l-ADHD hija
meta aħna rridu neliminaw kundizzjonijiet oħrajn, pereżempju anke fl-adulti, għalfejn insemmi l-adulti għax fit-tfal ħatkun naqra ħfef għax dak li ħajkunu għaddew minnu, ovvjament huwa inqas minn adult. Ġifieri jekk jiena ġi xi ħadd li għandu 30 sena, 40 sena, hemm ħafna iżjed affarijiet li sta jkun li jkunu ġraw li waslu biex persuna qisha għandha l-ADHD imma m'għandix. Jekk jien għandi 6-year-old, ovvjament il-kontest huwa differenti ħafna. Allura fl-adulti għaf tkun naqra iżjed komplessa. Apparti li jkun hemm ċertu kundizzjonijiet oħrajn li rridu nħarsu lihom kif semmejna ta' saħħa mentali. Jista' jkun hemm pereżempju dawk li nsejħu personality disorders, affarijiet bħal pereżempju bipolar disorder, li dawn kollha rridu neliminawhom qabel issir id-diagnosis tal-ADHD, għax jista' jkun li jkunu ġejjin minn hemm u mhux minn ADHD. U treatment meta jasal każ li jkun hemm ADHD ta' bżonn ta' trattament ta' mediċina huwa differenti milli huwa treatment pereżempju ta' depression jew anxiety. U huwa importanti. Importanti li nifhmu ħafna eżattament x'ikun qiegħed jiġri għax it-tip ta' support, trattament, anke including mediċina, ħajkun differenti. Allura għalhekk importanti li jekk xi ħadd ikollu dawk it-tip ta' concerns jitkellmu ma' professjonisti u mhux just self-diagnosis li semmejt qabel, kemm fit-tfal u anke qisu ovvjament fl-adulti. U hawnhekk ma naħsibx li semmejni qabel imma xtaqt li nagħmel distinzjoni wkoll bejn żewġ professjonijiet, il-psychologist, psikologu, jew il-psychiatrist bil-Malti il-psikjatra. Id-differenza hija il-psikjatra ikun tabib speċjalizzat fuq kif jaħdem il-moħħ qisu s-saħħa mentali. U normalment il-psikjatra huwa dak li jirrikomanda il-mediċina. Il-mediċina, eżatt. Psychologists, il-psikologi ma jagħtux mediċina, jiġifieri hawnhekk aħna rridu naħdmu ħafna flimkien ukoll ma' professjonisti oħrajn. Jiġifieri jiena jekk naħseb li xi ħadd mill-klijenti tiegħi jibbenefika minn trattament ta' mediċina, hemmhekk imbagħad fejn ħan irreferu għal psikjatra. Issa, xi ħaġa oħra li forsi tajjeb li nsemmu kollax meta jkun il-każ tal-ADHD, il-ġenituri ġieli jkollhom naqra din il-concern, imma jiena ħana t-tifel tiegħi, it-tifla tiegħi il-mediċina. L-ewwel nett ħafna drabi l-istess nippruvaw nistennew li mediċina sa qisu 6 snin sakemm ma tkunx każ verament sever, li qisu nistennew qabel nibdew bil-mediċina. Li din ħadd tkun followed mill-psikjatra biex jagħti din it-tip ta' mediċina, jaraw kif ikunu sejrin, x'tip ta' doża għandhom bżonn, hemm mediċina differenti, jieħdu testijiet ukoll biex qisu jaraw kif qed taffettwa l-iżvilupp tagħhom. U jkun hemm każijiet fejn ċertu ġenituri jgħidulek imnalla tajnihom il-mediċina x'vera marru tajjeb u bħal kull mediċina oħra hawn min jgħidlek ma morniex tajjeb, forsi kien hemm xi side effects. Allura importanti li dak li jkun ovvjament jikkonsulta ma' tabib u jimxu ftit minn hemmhekk u jaraw qisu x'ikun qed jiġri. Ifhem dak kollox fih ir-riskju l-benefiċċji u inti trid tagħmelhom fuq miżien u tara l-fejn tixaqleb il-miżien. Kemm iktar riski ħadd evita jekk hemm il-benefiċċji you might as well give it a shot. Però mhijiex xi ħaġa li naħseb bil-forsi tissolva bil-mediċini biss. Ovvjament jiddependi s-severità kif qed inti. Fil-fatti fil-każ ta' tfal li naħdem frekwentament magħhom ukoll hija professjoni oħra li nsejħu l-occupational therapists. Fejn dawn jaħdmu jagħmlu xogħol tajjeb ħafna ma' tfal li għandhom l-ADHD. Illa li jagħmlu ċertu tip ta' eżerċizzji magħhom li ikunu jistaw jgħinuhom, per eżempju fl-aspett tal-focusing, fl-aspett tas-sitting tolerance, ġifri meta jkunu mistennijin li jibqgħu bil-qiegħda qisu għal-ħin nitwal. So dawn jagħmlu xogħol tajjeb ħafna ma' tfal li jkollhom l-ADHD, allura ma nkunux qed nittargetjaw qisu bil-mediċina, imma qed nittargetjaw għax l-ADHD kif semmejna tkun qed taħdem anke fuq il-moħħ u kif jiffunzjona qisu il-ġisem, allura jagħmlu ċertu eżerċizzi biex jittargetjaw dan l-aspett. U li naħseb huma affarijiet li mbagħad il-ġenituri jistgħu jipprattikaw ma' wliedhom id-dar. Jiġri qishom ibidlu ħal-andament tal-lifestyle ma' tfal tagħhom. Naħseb anke kif tiddixxiplinhom daw it-tip ta' tfal. Forsi kif qed inti l-ewwel jaf għall-bidu tħossejt l-aħwa kemm jisfidani. Allura you have to find a way li forsi hija differenti, speċjalment meta jkollok aħwa u xi ħadd ikollu ADHD u xi ħadd ma jkollux.
Għax ovvjament min ikollu l-ADHD ħajkun jidher iktar li qed jisfida minn tifel jew tifla oħra li m'għandix, allura tkun isek tippersonifika anka il-way kważi ta' parenting ma' tfal differenti. Fil-fatt xi ħaġa li qed tissemmi inti jiena ġieli kelli ġenituri li pereżempju kellhom tfal, pereżempju wieħed għandu l-ADHD u l-ieħor m'għandux. Tajb li nsemmu wkoll l-ADHD ma tkunx qed taffettwa biss lill-persuna imma anke lill-familja. Allura x'jiġri pereżempju kelli ġenitur partikolari fejn qalt li pereżempju wieħed jisu nista' nkun iżjed soft miegħu għax ħajobdi. Ieħor jekk nkun soft iżejjed miegħu, naf li mhux ħanaslu, għarrirt inkun vera strict. Imma mbagħad jiġri dan li qed inkun vera strict miegħu, jibda jara qisu mhux fair, imma ma ħija ma timxiex b'dak il-mod. Imma jekk ħatimxi miegħu bl-istess mod, mhux se tasal. Allura mbagħad jinħolqu anke ċertu konflitti bejn il-familja stess. U bejn l-aħwa. U bejn l-aħwa, għax dak qisu jidher il-favorit, għax inti timxi miegħu b'ċertu mod jew tħallih jagħmel ċertu affarijiet, qisu u miegħi le. Allura importanti li meta l-ġenituri jew il-familja jaraw dan il-bżonn, ifittxu s-sapport huma għalihom ukoll. Ekku. Hemm assoċjazzjoni Malta l-ADHD Malta li jagħmlu ħafna xogħol ukoll kemm mat-tfal u kemm mal-adulti li jkunu jistgħu jgwidaw anke lill-ġenituri, jorganizzaw workshops pereżempju ta' kif tista' tiddilja ma' ċertu behavior li jkollhom it-tfal bl-ADHD. Biex huma jkunu jafu kif l-aħjar qisu li jittakiljaw ukoll ċertu behaviors li jinqalaw, x'tib ta' konsegwenzi se jingħataw. Importanti ħafna l-istruttura il għaliex qisu jkunu jafu x'inhu mistenni minnhom. Jekk hemm dan il-qisu l-chaos jew m'hemm daqshekk struttura jkunu iżjed mitlufin. Allura tinħoloq ċertu element ta' struttura pereżempju. So dawn huma affarijiet li tajjeb il-ġenituri jkunu jafu biex ikunu jistgħu jgħinu l-tfal tagħhom fl-aħħar mill-aħħar. Kuna jifmu, aħna dik hija l-iżjed ħaġa importanti li orajt ġi diagnose li nifmu x'hemm bżonn isir biex ovvjament nimxu l-qudiem flimkien u xorta noħorġu is-sabiħ u l-pożittiv ta' dik il-persuna, ovvjament. U naħseb xi ħaġa importanti li nsemmu hija li meta hemm tfal bl-ADHD, sfortunatament ħafna drabi li jiġri qisu jeħlu wara dik il-label. Eżatt. Wara dik il-behavior. Imma bħal kull persuna hemm il-nsejħulhom l-strengths, so dak li tajjeb fihom. Eżatt. U areas li forsi huma iżjed diffikultużi. Pereżempju nsibu, ovvjament mhux kulħadd, imma hemm nies li jkollhom l-ADHD pereżempju jkunu kreattivi ħafna ġieli, allura joħorġu b'affarijiet li nies oħrajn ma jaħsbux fihom jew il-mod ta' kif jittekiljaw ċertu sitwazzjoni tkun differenti ħafna. Allura importanti li naraw huma fejn huma tajbin u naħdmu ftit fuq dak l-element. Ikun hemm min pereżempju jkun sportiv ħafna, allura niffukaw qisu u dik l-enerġija nużawha b'dan il-mod. Ikollna tfal bl-ADHD li huma intelligenti ħafna wkoll, jiġifieri ma naħsbux li min għandu l-ADHD anke pereżempju b'mod akademiku mhux se jmur tajjeb. Imma jkollu bżonn qisu daqsxejn għajnuna. Nisa ma sib il-way tiegħu jista' jkun ukoll. Il għaliex qisu li jiġri jekk jiena pereżempju meta mbagħad speċjalment jikbru l-materjal jitqal, jekk jiena ma niffukax u tlift l-explanation, imbagħad se tkun diffiċli li nibda nifhem qisu li jkun qed jiġri. Allura jekk hemm xi ħadd li forsi jiġbidli daqsxejn l-attenzjoni, ikunu jistgħu jerġgħu jiffukaw fuq il-lezzjoni. Jiġifieri tfal bl-ADHD għandhom ħafna potenzjal jistgħu jekk jixtiequ jkomplu anke b'mod akademiku, ġifieri jien naf jġibu degree, pereżempju, jew anke livelli ogħla, jistgħu. Jiġifieri biex anke l-ġenituri għax kultant jisu jaqtaw qalbhom jew forsi jibżgħu li għax ġew diagnosed bl-ADHD jisu mela l-futur tagħhom spiċċa kważi. Però mhuwiex il-każ. Jiġifieri importanti li għalhekk nifhmu x'għandhom bżonn it-tfal, kif ħanissapportjaw l-tfal imma lill-familja ukoll. Biex hekk ikunu jistgħu jkomplu jimxu qisu fil-path tagħhom u jaslu għal fejn jixtiequ. U naħseb li l-tfal inġibuhom aware tal-kondizzjoni biex u jifhem li l nnifsu u ċertu azzjonijiet li qed jagħmel. Għax ukoll hemm għalfejn nagħmel hekk kif bdejt inti l-ewwel jisu ma nkunx nista' npoġġi bil-qiegħda, ma biex jifhem minn fejn ġejja. Imma ma nħalluwiex li tkun xi ħaġa li twaqqafhom. Iva. Fil-fatt xi ħaġa li dejjem ngħidilhom jiena
Għax issib jisu kontesti differenti. Ikun hemm min forsi jibda jużaħħa xi naqra skuża, ġifier pereżempju biex jiskuża ċertu behavior jgħidlek imma jiena nagħmel hekk għax għandi l-ADHD. Iva. Allura jien li ngħidilhom, iva veru għandek l-ADHD, missa importanti tara x'ħat tagħmel biex inti taħdem fuq hekk innifsek. Ekku. Il għaliex at some point, speċjalment meta jibdew jikbru ċertu behavior imbagħad, tkun responsabbli tagħha xorta. Ġifieri inti ma tistax tgħid għamiltek jew hekk għax għandi pereżempju tkellimna fuq l-element ta' impulsività. Ma nistax jiena ġast ngħid imma xina ġini ħsib ġo moħħi naqbad u nagħmlu għax għandi l-ADHD. Taħdem fuqha. Ġifieri tkun responsabbli isek tal-azzjonijiet tiegħek u tara kif ħa taħdem fuqek innifsek biex fejn hemm bżonn li jkun aħjar, ovvjament ittekilja dak l-aspett. Tajba, ma nafx jekk hemm xi ħaġa li tixtieq iżid. Jiena fil-verità huwa suġġett naħseb li nistgħu nagħmlu sal-lejla nibqgħu nitkellmu fuqu. Imma ma nixtieqx li nkunu għedna ħafna u forsi taf kif. Ma nafx jekk hemm xi ħaġa li tixtieq iżid. Ma dak li għedna forsi li hija xi ħaġa ta' importanza li n-nies jisimgħu. Kif semmejna nistgħu nitkellmu ħafna iżjed fid-dettall. Jiena nistgħu noqgħu sal-lejla bis-serjetà. Però l-importanti li naħseb jiena l-ewwel nett minnaħa tal-iskejjel llum huma iżjed aware kif semmejna lura jixbdu iżjed l-attenzjoni tal-ġenituri. Però jekk bħala ġenituri jkollhom concern dejjem jistgħu jibdew jitkellmu mat-tabib tagħhom, forsi mal-pedjatra tagħhom, jgħidulhom x'ikun qed jikkonċernhom. U forsi jaraw anke mbagħad dawhom għal proċess li jmiss u x'jinvolvi. Dak li jkun dejjem jista' jikkonsultaw ukoll pereżempju ma' psychologist bil-concerns tagħhom u dak li jkunu mbagħad jigwidhom hemmx biżejjed qisu biex isir pereżempju assessment jew le. U jekk ikun il-każ tal-ADHD jiena qisu din li ngħidilhom li llum hemm ħafna għajnuna, hemm ħafna awareness ukoll biex qisu ma jaqtawx qalbhom, qisu li t-tfal tagħhom mhux ser ikunu ta' suċċess fil-ħajja għax laqqas xejn. Jafu kol hawn min jibża li jmur għall-assessment ħabba l-biża tal-labeling u bad x'ħajjiġri. Però llum nifhmu iżjed dan il-kuntest, allura jista' jkun hemm qisu iżjed għajnuna li tfal u dak li jkun jista' jifhmhom aħjar ukoll. Jien hekk naħseb ukoll issa speċjalment illi ħadd iktar informazzjoni fuqha illi lilin mill-biża li forsi tal-label u kif ħajtrattaw it-tifel għax forsi jkun hemm dal-biża, il-fatt illi inti tkun taf kif tista' timxi mat-tifel jew mat-tifla tiegħek u anka tfhem lit-tifel biex jifhem hu minn fejn hu ġej. Naħseb tmur lil minn x'jaħseb ħadd ieħor fuq it-tifel għax ara kemm ħatkun ta' benefiċċju għalih u anke l-ambitu tal-familja. Iva. Grazzi ħafna tal-informazzjoni li għaddejtilna. Min forsi jixtieq forsi jew għandu xi dubju jista' jikkontattija naħseb lit-tim tal-willingness u x'hekk. Intom tagħmlu assessments hawnhekk hawn ambjent vera sabiħ, vera homey ħanejdu hekk, ġifieri tfal jekk ħajjiġu hawnhekk aħna ġo klinik ta' tfal vera sabiħ u I'm sure li tfal ħajħossuhom home mhux ħajħossuhom li forsi ġew għand tabib, mawx dak l-ambjent jisu ta' mediku ħanejdu hekk, hawn ambjent ta' dar. Ġifieri min forsi għandu dubju dejjem jista' jkellem il-professjonisti u nitilqu minn hemmhekk. Huwiex il-każ jew le ħalli jekk hemm bżonn xi support ikun jista' jingħata wkoll. Grazzi ħafna Dr. Marilyn. Welcome. Thank you.